L-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA qed tfakkar f'linji gwida li wieħed għandu jsegwi sabiex iħares l-ambjent u bekk dan ikun jista' jitgawda bi sħiħ kemm illum kif ukoll mill-ġenerazzjonijiet li jmiss. Fil-linji gwida hemm kif mistenni li wieħed m'għandux jarmi skart barra iżda mhux biss, wieħed isib ukoll linji gwida dwar l-istorbju li jiġi kkawżat minn gruppi ta' nies, storbju li għandu jkun limitat għal 65 deċibel f'siti ta' Natura 2000. Natura 2000 hija netwerk ta' żoni protetti madwar l-Unjoni Ewropea bilan li jitħarsu l-ambjenti naturali u speċitajiet ta' fawna u flora selvaġġi. Mal-mikrofonu ta' One News Jonathan Henwood, uffiċjal mill-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi, spjega aktar dwar xi rigwardaw dawn il-linji gwida. Palissa l-ERA kjarfika ċertu regoli li hemm dwar attivitajiet u xogħlijiet li jsiru f'Natura 2000. Regoli ġodda ma ħriġniex, ġast ġibna l-attenzjoni ta' kunsilli u diversi entitajiet li jirregolaw dal-attivitajiet għal kundizzjoni ta' prattika tajba. Ma jirgwardawx biss il-ħoss, jirgwardaw anke affarijiet bħal maniġar ta' skart, dawl. Is-Sur Henwood qal li l-ERA tirregola wkoll il-livelli ta' ħsejjes f'ċerti żoni sabiex jitħarsu għasafar protetti. Meta jiġu għal ħoss, wieħed jikkonsidra x'inhu l-ambjent tal-madwar. Jekk hux ambjent fejn hemm għasafar jew annimali protetti jew fatturi oħrajn bħal per eżempju il-coastal cliffs, eccetera, eccetera. Issa, jekk hemm ċertu għasafar li huma protetti u partikolarment għasafar paċċif li jtaru bil-lejl, hemmhekk wieħed itħares lej livelli partikolari jew ħinijiet partikolari mhux ta' ħoss biss, imma anke ta' affarijiet bħal dawl, minħabba li dawn l-ispeċi huma sensittivi għal dawn il-fatturi, speċjalment meta jkunu qegħdin jinbejtu. Sostna li permezz ta' dawn il-linji gwida, il-proċess qed jiġi simplifikat. F'każ ta' xi attività tal-massa, jiġifieri meta jkunu se jiltaqgħu aktar minn 25 persuna, wieħed irid jinnotifika u jikseb il-kunsens mill-ERA. Bil-regoli eżistenti li titlob li jkun hemm notifika lill-awtorità ssir attività. Issa li qed ngħidu meta dawn huma kundizzjoni li kulħadd jista' jsegwi fl-aħħar mill-aħħar, però meta jkunu attivitajiet kbar għal-massa xogħlijiet kbar, hemmhekk irid ikun hemm notifika u kunsens mill-ERA u f'ċertu każijiet nitlu aktar fid-dettall permess ambjentali. L-ERA permess ta' dawn notifikazzjonijiet biex tramite x-xogħol tal-Compliance and Forest Directorate tagħmel diversi rondi kemm fuq l-art kemm il-baħar u spot checks ta' postijiet bħala hotspots ta' fejn jsiru dawn l-attivitajiet.